Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa b'mod speċjali f'dan il-jum li fih aħna nirringrazzjaw il-Alla tad-don kbir tal-Ministeru u l-Knisja tibda tiġġedded f'dawn il-jiem bil-konsagrazzjoni taż-Żjut Quddiesa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Glorificamus
nitolbu. U Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu il-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għallim il-ktieb tal-profeta Iżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani, biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindowi l-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsin lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta tal-latana, biex infarraċ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, natihom kuruna flok il-miet, żejt tal-ferħ flok l-bis tal-vistu, lana tal-fuħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja tal-latana isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasu u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u liedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Grazzja lilkom u slim mingħand Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep tas-slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li jagħmilna saltna, assisina l-Alla tiegħu u missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh
Ukoll dawk li kienu nifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu konsagrani. Bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxadner is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġala il-ktieb, taħlura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum, intom hu tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, għaliex il-mulej ikkonsagrani. Din il-frażi għażiża tħabbritilna llum fl-ewwel qari u Ġesu stess jagħżilha f'Nażaret biex jipproklama u jħabbar il-programm messjaniku tiegħu. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi,
għax hu ikkonsagrani. Il-Papa Franġisku ħafna drabi jilmenta fuq żewġ tendenzi li qegħdin jikkontaminaw il-ħajja spiritwali ta' ħafna nsara u koll il-kultura moderna. U l-Papa Franġisku jħobb juża żewġ termini pjuttost qal li hemm bżonn nispjegawhom imma li fihom intuizzjoni importanti ħafna. Juża żewġ kelmiet b'riferiment għal erezija antiki jgħid neopelagianizmu u neonjostiċiżmu. Il-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi ftit ġimatilu xandret dokument li jispjega il-ħsieb tal-Papa Franġisku u jipprova wkoll jispjega kif dak li għamel Ġesu u s-salvazzjoni li ġabilna bil-programm messjaniku tiegħu irridu nħarsuhom minn dawn il-kontaminazzjonijiet, minn dawn l-idejat li jistgħu jitelfu il-qawwa tas-salvazzjoni u r-rilevanza tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu. Ir-riflessjoni xtieq noffri illum tipprova taqsam mal-presbiterju ta' din id-djoċeżi għażiża xi jistgħu jfissru għalina dawn iż-żewġ perikli. Għaliex meta nifhmu l-perikli nifhmu wkoll kemm hi sabiħa ir-realtà li aħna qegħdin niċċelebraw. L-issistenza tal-mulej Ġesu li huwa ikkonsagrat mill-mulej hija l-antitodu għal kull tentazzjoni neopelagiana u nfisser li l-nifsi. It-tentazzjoni li naħsbu li s-salvazzjoni ġejja minn nfusna jew bil-qawwa jew it-tjubija tagħna. Din hija tentazzjoni kbira. Warajha mingħajr ma niġġudikaw il-ħadd hemm supervja sottili. Is-supervja antika tal-għadu li jipprova jipperswadina li aħna autonomi liġi għalina nfusna u li aħna autosuffiċjenti li bil-kapaċitajiet tagħna nistgħu naslu x'imkien. Imma l-insistenza tal-mulej li fuqu hemm il-qawwa ta' Alla u l-persważjoni li aħna bħalma tajt it-talba tal-Knisja llum nissieħbu fil-konsagrazzjoni tiegħu tipperswadina li aħna għaddejja tiegħu mingħajr ma jistħoqilna l-ewwel ħaġa li jgħidha din hija l-isqof stess fuq innifsu, aħna għaddejja ta' Alla mingħajr ma jistħoqilna, għandna qawwa li ġejja minn Alla, qawwa s-salvazzjoni tal-poplu. U t-talba tagħna hija li nħallu lil mulej jaħdem fina għal ġid tal-poplu tiegħu. U kull programmazzjoni li nagħmlu, kull stħarriġ li nagħmlu, irid ibedna minn kull tentazzjoni li soluzzjoni qiegħda fina, jew fil-kapaċitajiet tagħna, jew fil-pjanifikazzjonijiet tagħna. Il-qawwa tagħna tiġi mill-mulej. U aħna li narfu d-djufija tagħna, narfu li għandna bżonn is-salvazzjoni tiegħu.
Bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Aħna l-ewwel nies li nidħlu f'din il-kategorija tal-imjasrin, tal-fqajrin, tal-omja, tal-maħqurin. Aħna għandna bżonn qabel kull ħadd li tixxandar lilna is-sena tal-grazzja tal-mulej. U dan nammettuh ngħiduh mhux biex naqtaw qalbna, imma biex infiqu mill-velenu li ġalna naħsbu li aħna se nsalvaw id-dinja bil-kobor tal-intelligenza tagħna jew bil-qdusija tagħna, bħalli kieku l-qdusija tagħna tiġi minn ġewwa fina. Is-salvazzjoni hija azzjoni qawwija tal-mulej li tħares lejn ċokon tagħna u tagħmel fina u fostna u fil-qalb tagħna ħwejjeġ kbar. It-tieni tentazzjoni hija dik li nispiritwalizzaw b'mod estrem is-saċerdozju tagħna. In-neonostiċiżmu jiddisprezza il-ġisem u d-dinja materjali, il-ħolqien u l-ambjent u jfittex soluzzjonijiet spiritwali jew spiritwalisti. Imma f'dan id-disprezz tal-ġisem, tal-ħolqien u tal-ambjent hemm ukoll id-disprezz sottili lejn il-misteru tal-inkarnazzjoni. Għax il-mulej li ben ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Bħalna f'kollox minn barra dnub. U miet tas-sew u qam mill-imwiet tas-sew. Imma l-ħajja spiritwali tagħna li tkun ħajja ta' intimità ma' Alla, il-proċess li bih u jagħmilna bħalu, dak il-misteru kbir li aħna niċċelebraw kull meta bħala saċerdoti inżidu t-taqtir tal-ilma fil-kalċi tal-imbit u ngħidu dan il-misteru li fieħu jsir wieħed minna aħna nsiru wkoll bħalu, aħna niċċelebraw din ir-realtà. Aħna wkoll niċċelebraw il-fatt li l-ispiritwalità tagħna tkun spiritwalità konkreta. L-qdusija tagħna li tiġi mill-maħfra kontinwa ta' Alla meta jħares lejn ix-xejn tagħna tittgħaddi wkoll mill-lingwaġġ tal-ġisem. Bħal huma s-sagramenti li niċċelebraw, bħal muż-żejt li se nikkonsagraw illum u li jidlek il-ġisem tal-insara. Jipprepara l-katekumeni għal mamudija, ifejja il-morda tagħna u jikkonsagra wkoll l-ambjenti li aħna niddedikaw lil-mulej, il-knejjes tagħna, il-ħwejjeġ qaddisa li nofrulu. Iż-żejt imqaddes huwa sinjal li l-mulej irid li l-ħolqien jipparteċipa fil-lingwaġġ tas-salvazzjoni. Bħalma jagħmel ukoll bl-ilma fil-mamudija, bit-tqejjid tal-idejn fl-ordinazzjonijiet u anke bil-ħobs u l-imbit fl-Ewkaristija. Il-mulej jilqa' l-frott tal-art u x-xogħol tal-bniedem u jqazzu. Kif nistgħu niddisprezzaw dak li l-mulej jikkonsagra għalih. U għalhekk fl-ispiritwalità tagħna għandna nevitaw kull autosuffiċjenza u kull supervja, imma wkoll id-disprezz tal-ġisem, tas-sesswalità, tal-ħolqien, tal-aħwa u b'mod speċjali tal-fqar. Jekk il-qalb saċerdotali ma tmitx ida
lid tal-imħabba lejn il-fqir mhijiex qed taqdi il-missjoni ta' Ġesu. Illum nitolbu biex aħna nilqgħu il-mulej bħala is-Salvatur tagħna, dak li jifdina mill-jasar, li jagħtina d-dawl, li jagħtina il-veru ħelsien. U nitolbu li waqt li aħna inġeddu l-impenn tagħna saċerdotali, li huwa impenn ta' evanġelizzazzjoni, impenn ta' offerta u ta' ċelebrazzjoni tal-kult qaddis, imma wkoll impenn ta' talb ta' intimità mal-mulej, la naqgħu fil-fariżejiżmu li jistrieħ fuq il-merti propji individwali u lanqas nirtiraw fi spiritwalità li hija l-bogħod mid-dinja. Aħna mibgħuta fid-dinja biex inkunu dawl u ħmira bħal kull nisrani. Aħna nafu li kultant notru u li aħna dajfin. Imma nemnu wkoll li bis-sagrament imqaddes ta' rikonċiljazzjoni li l-mulej iġedded f'dawn il-jiem u bil-qawwa tal-Ewkaristija li aħna niċċelebraw ta' kuljum, il-mulej jopra il-fidwa tiegħu u għalija u tagħha nirringrazzjawh. U li jeżista kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sem mis-saċerdozju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wediet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu iktar mal-mulej Ġesu billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wediet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta ċċettajtu l-uffiċċju qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba għall-ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom uliedi l-eżiż itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslu komandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana
Kristu ilqa it-talb tagħna. U jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku, afdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb li mallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. U Alla missier ta' kull faraġġ, inti rid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mard tagħhom. Bit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi. Ibgħat mis-sema lid-difensur, l-ispirtu qaddis tiegħek, fuq dan iż-żejt li inti jogħġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem.
xerret fuq il-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwa u ħarsien tal-poplu tiegħek, birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha. Bi Kristu Sidna. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-Griżma. U Alla li għamiltilna is-sagramenti u tajtna l-ħajja, aħna nroddulek ħajr għat-tiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim ridt li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina mod tal-għaġeb. It-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-Aziz, Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lill-bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu. U b'aġeb kbir għanija b'uffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma, inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej
biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud isirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra id-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Griżma. Żejjen bid-dija tal-qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ħweżies aħna u nroddu ħajr lill-Alla l-grazzi li għatina biż-żejt li għadna kemm berikna u nifirħu wkoll bid-doni tas-saċerdozju ministerjali li joġbu jagħti lill-Knisja biex il-poplu ta' Alla jsib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art ejjew b'fiduċja ta' wlied inresqu qudiemu it-talb tagħna. Għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkun sinjal ta' mħabba u tama għall-bnedmin kollha, iktar fost dawk li jibgħatu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Isma'na nitolbu. Għall-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isfijiet kollha li għandhom f'idejhom it-tmexxija tal-komunitajiet Kattoliċi biex bil-erf li ġej minn Alla
bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda ta' Kristu li ma ġiex biex jaqdi bl-imħabba. Nitolbu. Għas-saċerdoti kollha, dioċesani u reliġjużi biex imqalqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom, ikunu għal daw kollha li Alla jipprovdilhom biex iħobbu aħbar tajba ta' mħabba u ħniena u tama u kuraġġ għal dawk li jixtiequ jwieġbu kuljum għas-sejħat tiegħu. Nitolbu. Għal mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu lill-Ispirtu ta' Alla jispirhom u jmexxihom fit-tmexxija tal-popli affdati fir-responsabbiltà tagħhom. Nitolbu. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu permezz tas-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbukum ulejk. Għalina l-koll biex nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'idejn miftuħa u bratti l-ħajr. Nitolbu. Ismana nitolbu. U Alla għajn ta' ferħ u lena tagħna. Inti bat lill-ibnek mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'imħabba kbira. Ilqa' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bl-istess ibnek Ġesu Kristu, il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi u wettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna lis-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek, imexxu bl-imħabba lil poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sieħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk ferħ kbir u nkantawlek. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokoltana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna
li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, rat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti. Con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con i tuoi santi apostoli, gloriosi martiri, San Giovanni Battista e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaqa fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li int ksibt għalik. Il-qa bit-tiba, it-talb, ix-xewqa ta' dina familja, rintirita tinġaber madwarek. Għadem missir ħanin u l-ridek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek ukoll. Ħenna l-ħutna mejtin, għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitgħaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Kristu sina li bejn titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
Obżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Biċċo kontana nitolbu Alla li tista' kollox biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek jistħoqilna nsiru il-fwieħa ta' Kristu li għaxu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel natikom il-barka nixtieq noqogħdu ftit bil-qiegħda b'sens ta' gratitudni. L-ewwel nett Dun Frans jiena nirringrazzjak qed tinsellem il-Dun Frans Kembri li għandu 94 sena u ġie Illum nixtieq ukoll infakru u nistedinhom biex imbagħad nikkonċelebraw flimkien fil-festa ta' Corpus Domini hawnhekk stess dawn is-saċerdoti l-imdina. U mbagħad insomma nafżawkom għaliex. Dawn is-saċerdoti li għalqu 60 sena mill-ordinazzjoni tagħhom, jiġi ġew ordinati fl-1958 meta żewġuhom u missier jiena kont għadni m'mentedej. Patri Riccardo Attart, Patri Damjan Riccardo Attart tal-Agostiniani, Patri Damjan Kakija, Karmelitan, Patri Laurenz Caruana, Ġiżwita, Patri Noè Schiavone, Agostinian, Dun Giuseppe Sultana minn Ħalbalzan u li jinsab id-dar tal-Kleru u Patri Hilary Tagliaferro li huwa wkoll kif nafu Agostinjan. Nifirħulhom, nibdew minn daw tas-60. Għandna żewġ saċerdoti li ġew ordnati fl-1968, Patri Bernard Manġon, Kapuċċin u Dun George Kembri, dioċeżan minn Birkirkara. Nifirħulhom ukoll. Mbagħadna grupp sabiħ ukoll ta' saċerdoti li dis-sena jalqu 25 sena saċerdoti u li ġew ordnati fl-1993. Fader Michael Buġeja, Don Albert Boħaġar, Fader Noel Camilleri D'Amato, Don Martin Cardona, Patri Martin Mikallef, Kapuċċin, Fader Charles Said, Salesian, Monsieur Hector Sherry, Patri Ray Gatt, Dominikan u Patri Joseph Vassallo, Dominikan. Nawgurawlhom il-qalb. Ħadd pjaċir nara diversi abbatini li ħadu sehem fil-liturġija, diversi anke żgħażagħ li jipparteċipaw fiċ-ċentri tal-vokazzjonijiet. Nagħmluhom kuraġġ. Nirringrazzja ħafna lill-familji, lill-ġenituri b'mod speċjali li min qed jieħu ssieb dawn iż-żgħażagħ u kif ngħidu fit-talba. Jalla l-mulej jagħti grazzi l-familji jifirħu meta l-mulej isejjaħ il xi ħadd minn fosthom għal ħajja reliġjuża kemm maskili kemm femminili jew għas-saċerdozju. U nitolbu wkoll grazzja speċjali biex ikonna vokazzjonijiet missjonarji. Hija l-ikbar barka li jista' il-mulej jiżejjinna biha li jberikna vokazzjonijiet missjonarji. Il-mulej magħkom. Inbaxxu rasna għal-barka. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ira